Mela, aħna fil-bidu tas-sena jkollna laqgħa mal-ġenituri biex ngħidulhom xi jkollna matul is-sena. Però waħda minnhom tkun ukoll mill-punti li intellaw ikun dwar il-proġett. U fil-fatt nagħtuhom karta bil-lista tal-proġetti kollha li jistgħu jażlu. Din il-lista tkun qiegħda wkoll online fuq il-website tal-Istudji Soċjali. Aħna sadattant ukoll it-tfal fil-klassi nispjegawlhom ukoll topic xejn fuq il-lista ħalli jkollhom idea eżatt ċara ta' xiex għandhom jagħmlu. Għax fil-fatt ivarjaw skont jekk tagħmel PowerPoint għandu ċertu ammont ta' slides jagħmel pereżempju. Jew inkella l-proġett x'għandhom kemm għandu ammont jagħmel ta' paġni u kif għandu jqasmu li kitba u anke stampi.